Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Ryan Kallus flimkien mal-mara tiegħu Marija saru ġenituri għall-ewwel darba hekk kif din il-ġimgħa twelditilhom iċ-kejkna Nina. Iltqajna ma' Marija u Ryan ġewwa darhom fejn staqsejna lil Marija jekk kienu xjafu li kien ser ikollhom tifla, kif ukoll x'reazzjonijiet kellhom in-nies wara li waslet lura mill-isptar. Le, deċidejna li nħalluha sorpriża. Fukajna fuq il-fatt li ħajkonna tarbija, mbagħad ikun li jkun. Imma minħabba li semedna jena ħasbu f'boy u girl, mbagħad meta qalulna li tifla għadna mela waslet Nina. Iva, faċċata tagħna għandna ġara ferra ħelwan ta' 90 sena, Gret, u għart li tax qalbek ta' għart li jena kelli 14, u t-tile 14. Tippjana 14? Les għulli. Tkellimna wkoll mal-missier Ryan Kallus fejn staqsejnieh min u għaliex intażel l-isem ta' Nina. L-idea ġiet meta il-mama tiegħi li mietet sena u nofs ilu kienet fl-aħħar jiem ta' ħajjitha u kont wetta li jekk ikonna tarbija nsemmi għalija. L-idea kienet tiegħi, però mbagħad l-isem ħallejtu għal Marija biex tażlu. Finalment, staqsejnihom xi tfisser għalihom din l-esperjenza ġdida f'ħajjithom. Esperjenza kbira. Jiena li nista' ngħid għandha 35 sena u f'ħajti ma tani xejn iktar pjaċir mill-jum meta twildet Nina. L-ebda ġob, l-ebda paga, l-ebda pożizzjoni f'ħajtek ma qattatni dan il-ferħ għaliex hija xi ħaġa inspjegabbli.